Il-Prim Ministru talab lill-Kunsilli Lokali biex janalizzaw u jwieġbu għar-rapport tal-Awditur Ġenerali li fih jikkritika l-mod kif jitmexxew il-finanzi tal-istess kunsilli. Dan l-appell sar waqt laqgħa tal-Kabinett fil-Mosta li fiha kompla jisma' tħassib u s-suġġerimenti ta' rappreżentanti tal-lokalitajiet tal-madwar. Fir-rapport tiegħu dwar il-Kunsilli Lokali, l-Uffiċċju tal-Awditur Ġenerali jinnota każijiet fejn ix-xiri ma sarx skont ir-regolamenti, fejn l-ispiża attwali eċċediet l-allokazzjoni tal-baġit u fejn 4 kunsilli lokali naqsu milli jipprovdu l-materjal kollu meħtieġ għal verifika minn dan l-uffiċċju. F'dan id-dawl il-Prim Ministru saħaq dwar l-importanza ta' analiżi u risposta għal dan ir-rapport. Eżerċizzju li qed iwettaq il-Gvern innifsu li jagħti risposta dwar kif it-tħassib u l-kritika tal-Awditur qed tkun indirizzata. Fil-fatt il-Prim Ministru tenna li permezz ta' analiżi u risposta lill-Awditur il-Kunsilli se jgwadanjaw għaliex bekk jitalmu, itejbu l-operat tagħhom u fejn ma jaqblux mal-Awditur jiċċaraw il-pożizzjoni tagħhom. Bekk tinħoloq komunikazzjoni mal-Uffiċċju tal-Awditur li ma tkunx ibbażata fuq antagoniżmu imma kooperazzjoni. F'din il-laqgħa kienu nnotati l-bidliet li qed isiru biex il-Kunsilli Lokali jkollhom iktar kontabilità, inkluż floti ta' tenders u x-xiri pubbliku, bi proċessi li jiddeċentralizzaw it-tqassim tal-poter u jiżguraw iktar trasparenza. Il-Prim Ministru nnota li minkejja żieda notevoli fil-fondi mill-Gvern ċentrali, żieda li kienet apprezzata mill-Kunsilli, il-problemi ta' finanzi fil-Kunsilli Lokali hija waħda reali. Problema li ilha ġejja żmien, partikolarment minn skemi taħt gvern preċedenti li ħallew lil kunsilli midjuna. Kwistjoni tenna l-Prim Ministru li ma nistgħux ninħbew minnha. Tenna però li s-soluzzjoni mhijiex li jsir iżjed dejn imma bidla strutturali li l-Gvern se jkun qed jaħdem fuqha għaż-żmien li ġej.